Żmien l-impunità għandu jispiċċa. Dan kien il-messaġġ tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta żar lill-membri tal-Għaqda Repubblika fil-protesta li qed jagħmlu quddiem il-Kwartieri Ġenerali tal-Pulizija fil-Florjana. Bernard Grech tana li f'pajjiżna fl-aħħar snin rajna kif il-libertà tal-espressjoni qed tkun medda kontinwament u jeħtieġ li jkollna pajjiż fejn kull istituzzjoni taħdem u taħdem b'mod indipendenti. U qal li Partit Nazzjonalista fil-Gvern se jkun qed jagħmel minn kollox biex l-istituzzjonijiet ikollhom il-poteri u ma jkunux miżmuma milli jaqdu dmirhom fil-konfront ta' dawk li wettqu xi forma ta' inġustizzja kontra l-poplu Malti Wawċi. Bernard Grech għamel appell qawwi biex jifqu l-attakki fuq il-ġurnalisti. Wara din il-ġimgħa, il-preżentatur tal-Midja Laburista Karl Steny Navarra attakka lill-midja indipendenti u insista li quddiem din is-sitwazzjoni il-Prim Ministru Robert Abela għandu jieħu l-passi. Fil-messaġġ tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista ringrazzja lis-soċjetajiet ċivili li qed jagħmlu il-parti tagħhom biex l-impunità f'pajjiżna tieqaf darba l dejjem u appella l-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gaffa biex minnu fih jinvestiga l-Konrad Mizzi. U qal il-messaġġ fil-konfront ta' Konrad Mizzi għandu jkun ta' Parlament wieħed li jitlob biex jwieġeb għal emilu quddiem il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi u li dan bħalissa mhux isir għax il-Prim Ministru Robert Abela, il-Ministri u d-Deputati tan-naħa tal-Gvern Laburista qed jibqgħu jipproteġuh. Bernard Grech qal li dan il-pajjiż jixraqlu li jkollu l-verità u li jara li ssir ġustizzja għax fuq kollox il-poplu Malti, speċjalment iż-żgħażagħ, iridu li Malta tkun nazzjon ġust.